Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-Gvern huwa l-Gvern li verament jemmen fl-ugwaljanza. Il-Prim Ministru Robert Abela qal dan waqt id-diskussjoni tat-tieni qari tal-liġi storika biex ikun hemm rappreżentanza ugwali tas-sessi fil-Parlament minn wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dr. Abela qal li din il-liġi se tkompli tressaq il-qudiem il-kredenzjali demokratiċi ta' dan il-pajjiż, liġi li tikkumplimenta ħidma estensiva minn gvernijiet laburisti tul is-snin favur l-ugwaljanza f'pajjiżna. M'hemmx dubju li dan il-gvern jista' verament jitħaddet u jkun gburi illi għandu għal qalbu lin-nisa tmexxija. It-tmexxija li mara hija eżempju prim ta' tmexxija. Kull fejn nħarsu madwarna, kull fejn għandna n-nisa jmexxu għandek tmexxija ta' suċċess. In-nisa huma sinonimi ma' tmexxija tajba u ta' kwalità. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li din il-liġi se tkompli tgħin iżżid il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika, qal li raġunijiet għan-nuqqas ta' parteċipazzjoni ġew diskussi għal numri ta' snin madankollu llum spiċċa żmien tad-diskussjonijiet. Stajna kif għadd ftit iktar kmieni nitkellmu, niddiskutu, nibqgħu fejn konna. Ħafna drabi meta titkellem, tajjeb li titkellem u tajjeb li tiddiskuti, imma mbagħad meta tkun ilek tiddiskuti u titkellem u ma jiġri xejn ifisser li ma tkunx deċiżiv. U għalhekk illum irridu dal-pajjiż irid azzjoni deċiżiva. Tul id-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna għal bidla fil-kultura u appella mal-Oppożizzjoni sabiex fuq dan is-suġġett inkunu front wieħed. Irridu nibdlu l-kultura. U llum qegħdin hawnhekk sabiex inkunu verament katalisti ta' dil-bidla li jrid ikollna f'dan il-pajjiż. U għalhekk illi nerġa' nagħmel dan l-appell lill-Oppożizzjoni ejja llum inkunu front wieħed. Dwar il-mekkaniżmu li se ġġib magħha din il-liġi, il-Prim Ministru Robert Abela qal li din taħdem biss jekk aktar nisa jikkandidaw ruħhom fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jien irrid li n-nisa jikkandidaw ruħhom u dak l-ewwel messaġġ li xtaqt nibgħat illum. Dan il-pajjiż għandu bżonn li n-nisa jikkandidaw ruħhom fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. F'numri iżjed milli kellna fis-snin li għaddew. U m'hemm ebda raġuni illum m'hemm fadal. Ebda raġuni għala ikollna parteċipazzjoni anqas jew fl-istess livelli li kellna fis-snin li għaddew. Dr. Abela qal kif dawn il-bidliet kbar li qed jixpruna Gvern Laburista saru f'kuntest ta' pandemija li magħha ġabet xkil bla ebda preċedent. Deċiżjonijiet li jinkludu anke bidliet li komplew itejbu l-governanza tajba u s-salt ta' dritt f'pajjiżna, fosthom riforma fil-qasam tal-ġudikatura u bidla fil-proċess ta' ħatra ta' kummissarju tal-Pulizija, proċess li l-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex jimminaħ. X'infakkarkom x'għamiltu intom meta aħna daħħalna mekkaniżmu ieħor li l-Kummissarju tal-Pulizija propost jiġi skrutinat minn din il-Kamra. Tafu x'għamiltu intom ibbojkotjajtu. Il-Prim Ministru semma wkoll emendi fil-liġi tad-divorzju li qed tmexxi l quddiem dan il-Gvern. Qal kif hawnhekk ukoll ir-riforma ambizzjuża irrekjediet kuraġġ madankollu Gvern deċiżiv li jħoss il-pols tal-poplu. Hawnhekk il-Prim Ministru appella biex l-Oppożizzjoni tieħu l-pożizzjoni tal-Gvern għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin. Appellalkom hemmhekk ukoll kunu magħna biex inkunu fuq qudiemnet li nibagħtu messaġġ b'saħħtu lin-nies li we care for them. Dak il-messaġġ li nixtieq nibgħat lin-nies li aħna sensittivi għal bżonnijiet tagħhom. Intant bl-istess mod li appella l-kandidatura femminili b'saħħitha fil-elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Prim Ministru Robert Abela appella wkoll għal kandidatura żagħżugħa sabiex iż-żgħażagħ f'pajjiżna jibqgħu jikkontribwixxu għal pajjiż aħjar fil-futur qrib. Il-Prim Ministru temm jgħid li dawn ir-riformi li qed iressaq il quddiem jirrikjedu l-imħabba lejn il-pajjiż, konvinzjoni u kuraġġ. Ħares il-quddiem li iva nkomplu nisimgħu dan id-dibattitu u verament illum għandna bħala pajjiż għax inkunu kburin li kellna l-kuraġġ li nagħmlu dak li verament nemmnu li huwa korrett illi għandu jsir.